Jiena meta kont iżgħar kelli ħafna momenti fej ħassejtni ansjuża, kelli anke episodji ta' depressjoni u issa mara konfidenti, inħossni li nbdilt ħafna għall-aħjar u għalhekk nixtieq ngħid dawk iż-żgħażagħ kollha, n-nisa, subien il-kulħadd li jekk għandkom xi ħaġa ġo moħħkom xi xewqa, ibqgħu istinkaw għaliha. Messaġġ ta' kuraġġ biex kulħadd jiffaċċja l-ħajja b'mod qalbin, irrispettivament minn kemm jidhru impossibbli u diffiċli l-isfidi fil-ħajja mir-reġina ta' sbuħija u gradwata fil-psikoloġija, Julianne Cluett, tfajla ta' 27 sena, taħdem ukoll ħafna favur is-saħħa mentali. U kif tiddeskrivi dan il-vjaġġ u l-esperjenza tagħha fit-Tajlandja? Hija esperjenza verament sabiħa. Ngħid bl-Ingliż, it's a once in a lifetime experience. Nothing can replace that feeling of walking out on the international stage. Kella wkoll messaġġ tara tilħaj lil dawk kollha li appoġġawha, lil poplu Malti Wawċi li qalet għamlula l-qalb f'kull stadju tal-vjaġġ. Grazzi ħafna lil kulħadd tas-support il dawk kollha li ġew hawn illum, kif ukoll in-nies kollha li kkummentaw, ixxerjaw, vera napprezza s-support tagħkom. Julia kisbet l-aqwa pożizzjoni fl-istorja ta' rappreżentanti Maltin f'dan il-konkors. Ġiet mal-ewwel 12 fejn kienet l-unika rappreżentanta Ewropea li spiċċat il-konkors mal-ewwel 20 filwaqt li rebħet ukoll it-titlu ta' Miss Europe u Miss Middle East.